Il-care workers f'pajjiżna qed jappellaw lill-gvern biex minnu fih jieħdu bis-serjetà l-kundizzjonijiet tagħhom hekk kif is-sitwazzjoni tax-xogħol hi waħda tal-biża'. Fi stqarrija l-Union tal-Allied Healthcare Workers qalet li hemm bżonn li bis-serjetà tiġi indirizzata l-problema tal-prekarjat għaliex dawn il-ħaddiema qed jiġu sfruttati. Apparti minn hekk, hemm ukoll il-problema ta' komunikazzjoni bejn il-pazjenti u l-ħaddiema minħabba nuqqas tarfien tal-Ingliż u l-Malti. Il-kwistjoni kollha bdiet wara xhur sħaħ ta' disgwid kbir bejn il-Gvern u l-infermiera u l-qwiebel biex jinqabel ftehim settorjali ġdid. U fl-eqqa ta' dan kollu l-health workers spiċċaw intesew. L-Allied Healthcare Workers Union qalet li l-ħaddiema tagħha jinsabu mweġġa l-fatt li huma ġew injorati u mwarba biex igawdu biss faxxa waħda ta' ħaddiema biss. U ma fakru li l-care workers jaħdmu spalla mal-infermieri f'xogħol ta' rutina ta' kuljum mal-pazjenti u l-anzjani. Għaldaqstant, il-grupp qal li l-Gvern u l-awtoritajiet għandhom jirrikonoxxu s-sem importanti tal-ħaddiema kollha tal-isptarijiet billi jingħataw kollha għarfien misħoq għax-xogħol li jagħmlu permezz ta' benefiċċji u kondizzjonijiet ta' xogħol aħjar għalihom.